Qegħdin fix-xahar tal-ħolqien dak li huwa magħruf aktar bħala Season of Creation mod internazzjonali. Il-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent għal din l-okkażjoni ħarġet stqarrija imħabba vera u rispett sinċir lejn il-ħolqien li fiha aħna immissu l-fenomenu ta' greenwashing. Greenwashing huwa fenomenu illi fih jiena nista' nikkonvinċik li qiegħed nagħmel minn kollox biex inħares l-ambjent, mentri fil-verità jkun diskors biex inħawwat u naljena n-nies għaliex fil-verità fl-aħħar mill-aħħar ma jkunx qed isir il-każ. Semmejna xi eżempji ta' dan bħal meta jiġu kwotati studi li fil-verità jew ma jiġux ippubblikati jew jiġu kwotati biss biċċitla u biċċitlem. U aħna nixtiequ li primarjament l-għana li qegħdin nagħmlu din l-isarija hija li l-ewwel nett dan il-fenomenu kemm jista' jkun innaqsuh u jieqaf. It-tieni però min-naħa l-oħra ċ-ċittadin inħeġġuh joqgħod attent u jiftaħ għajnejh għal meta jara dal-affarijiet min verament u jekk hux ta' bilħaq qiegħed jiġi mħares l-ambjent jew le.